Is-26 ta' Diċembru hi waħda mill-ġranet fejn il-poplu Malti u Awċi ikun qed jistenna biħġaru li tibda l-maratona tal-Istrina fuq it-television. Iżda ftit huma dawk li jkollhom l-opportunità li jsegwu xi jkun qed jiġri wara l-kwinti fl-aħħar ftit preparamenti qabel tibda l-maratona. Ftit minuti qabel ma tibda il-festa ta' ġenerożità hawnhekk ġewwa l-Istrina, aħna se nkunu qegħdin induru n-nies dawk li qegħdin hawnhekk b'mod volontarju sabiex nieħdu reazzjoni ta' għalfejn ġew hawnhekk sabiex jagħtu il-kontribut tagħhom fl-Istrina. Ftit minuti qabel ma bdiet ix-xandira, eżatt malli kulħadd qed jieħu postu, Net News tkellem ma' Katriel u Samuel, żewġ titfal li serqu l-qlub tal-poplu Malti bl-istejjer taqsim il-qalb tagħhom u anke tawna il-messaġġ tagħhom. Jiena kont nagħti dejjem, imma ġiet ikelli bżonnhom u sibthom. U n-nies min jista' min naħa li jista' jkollhom xi ħaġa jagħtu kemm jistgħu jagħtu, kemm jistgħu jagħtuha. ċemplu kemm tifilħu għax tgħinu bosta nies. Wara dawn is-snin kollha ta' suċċessi tal-Istrina, hemm il-preżentaturi Peppi Azzopardi u Valerie Vella li saru sinonimi ma' din il-maratona. Din is-sena l-iktar ħaġa importanti hija li għandna diversi każijiet ta' nies li snin ilu kienu morda u llum bis-saħħa tan-nies li jċemplu u bis-saħħa tal-kura Alla jbierek fiequ. Illum ukoll se jiftaħ din l-Istrina Katriel, it-tifel illi l-intervista tiegħu rawa il-fuq minn 300,000 persuna. Se jiftaħ flimkien mal-mexxejja u Katriel huwa tifel li huwa marit serjament imma mimli b'kuraġġ. Jien inni nagħmilha mill-bidunet flimkien ma' Peppi, jiena se normalment ikun miegħu fit-telephone area fejn hemmhekk ikollna l-pazjenti li jkunu jirċevew il-kura jew ħadu l-għajnuna u nkunu qed nilqgħu it-telefonati tat-telespettaturi u allura nħeġġukom biex kemm jista' jkun tkunu ġenerużi iċċem. Iżda wara din l-organizzazzjoni kollha hemm numru ta' nies oħra li jaħdmu iżda ma jidhrux. Fosthom Maurizio li kien qed jgħin waqt ix-xandira diretta u li wkoll għandu tifel bi bżonnijiet speċjali. Ili niġi fl-Istrina mill-12 sena ilu u nħoss għax għandi tifel disable u darba ġebejt għajnuna u bqajt niġi dħalt fit-tim tal-Istrina u l-orkestra u għamilt 5 snin ma' l-Eccellenza George Abela, sentej ma' Edefen Akadami u issa din għat-tielet sena jew ir-raba' mal-President Marie-Louise Colero. Lesti għal dak li jista' jinqala kien hemm ukoll membri tas-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar. Aħna bħala Soċjetà tas-Salib l-Aħmar kull sena ninaqdu mal-Istrina biex nissapportjaw din l-organizzazzjoni għall-għan ġust. Qegħdin hawnhekk għalli jinqala bħal dejjem għax jista' jkun li persi li n-nies ikunu għal ħafna ħin ikunu rridu x'kultant is-sapport tagħna medika u s-sapport jekk xi ħadd iweġġa' xi ħaġa. F'dawn iż-żminijiet tal-miliet ukoll ma jistax ma jonqosx l-appell ta' Santa Claus għall-Istrina. Illum jien u għada int. Jista' jkun wara kollox li xi ħadd tal-familja tiegħek se jispiċċa bżonn l-Istrina. Taf ċert illi inti tieħu ħsieb il-problema. Imma l-Istrina se toħodlu ħsieb dawk l-affarijiet tista' tgħidilha insurance, life insurance, għaliex ċert li jibżgħu għalik u jieħdu ħsiebek b'dak kollu li hemm bżonn. Ftit wara li Net News ħa dawn ir-reazzjonijiet, bdiet ix-xandira diretta tal-maratona tal-Istrina u mal-ewwel splodew il-linji tat-telefons bid-donazzjonijiet tal-Maltin u l-Awċin.